Pubblikat ix-xahar li għadda, l-Awditur Ġenerali għamel analiżi fil-fond taż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi, il-Ministru u Segretarju Parlamentari bdew jieħdu b'deċiżjoni tal-Kabinett tal-5 ta' Mejju tal-2008. L-Awditur fost oħrajn analizza minn liema voti finanzjarji kienu qed jittieħdu l-flus biex il-membri tal-Kabinett kienu qed jirċievu din iż-żieda. Spikka f'din l-analiżi il-mod li kienet juża l-Ministeru tal-Edukazzjoni biex il-Ministru Dolores Cristina jew is-Segretarju Parlamentari Clyde Puli jew it-tnejn li huma kienu qed jingħataw iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. L-Awditur sab li fondi li oriġinarjament kienu vvutati għall-overtime tal-ħaddiema tal-Ministeru tal-Edukazzjoni u fondi oħra li oriġinarjament kienu vvutati għall-Awtorità Nazzjonali tax-Xogħol kienu minflok qed jintużaw biex Cristina jew Puli jew it-tnejn li huma jieħdu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Sa dan it-tant il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qed jibqa' kosta kollox jiddefendi din iż-żieda. Minkejja li l-Awditur iddeskriva din iż-żieda bħala esperjenza imbarazzanti li tagħti eżempju ħażin u appella biex fġieħ it-trasparenza t-taxpayers Maltin u Awċin u l-Parlament ikunu informati b'żidiet bħal dawn, fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista l-Prim Ministru baqa' jsostni li huwa ma ħeba xejn. Dik kienet id-deċiżjoni u kienet pubblika u mhux jgħid moħbija u tant kienet pubblika li kienet fuq il-gazzetti ftit xhur wara li ġiet implementata dik jgħidu moħbija fi 2008 u 2009.